Tliet niċeċ fit-toroq ta' Ħalluqa ġew irrestawrati u msebħa b'fondi li tħallsu lill-Leża għal ċitazzjonijiet maħruġa. B'hekk dawn il-flus qed imorru lura lill-komunità u jiġu investiti lura fl-ibliet u l-irħula Maltin. In-niċeċ mhux biss kienu rranġati iżda nżebgħu b'kuluri bbażati fuq l-ilwien antiki li kellhom fl-imoddi. Waqt żjara li għamel f'Ħalluqa l-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi Byron Camilleri stqarr kif filwaqt li l-infurzar tal-liġi huwa importanti biex tkun protetta s-soċjetà, mijiet ta' eluf ta' euro qed iservu ta' ġid. Meta jaqla ċitazzjoni ħadd ma jieħu gost. Iżda bħala gvern iddeċidejna li l-flus li jiddaħlu minn dawk iċitazzjonijiet wara li nqatgħu l-ispejjeż jiġu investiti lura fil-komunitajiet tagħna. Għaldaqstant, flimkien mal-Aġenzija Leża u diversi kunsilli lokali investejna propju fil-lokalitajiet tagħna. Kemm proġetti ambjentali, kemm proġetti infrastrutturali, kemm proġetti ta' restawr, sportivi u anke ta' spazji miftuħa. Is-Sindku ta' Ħalluqa John Xkembri spjega kif dawn l-inizjattivi jgħinu lill-Kunsill Lokali sabiex ikompli jinvesti u jsebbaħ ir-raħal tiegħu. Inizjattivi ta' din ix-xorta jirriflettu ferm tajjeb fuq l-andament tal-Kunsill li permezz tagħhom il-lokal tagħna li għandna dan il-patrimonju kulturali jibqa' jiġi mħares għal biex jkomplu jitgawda mir-residenti ta' Ħalluqa. Fost il-proġetti li ser ikunu qed isiru permezz ta' din l-inizjattiva hemm investiment ġo faċilitajiet sportivi, spazji miftuħa u restawr.